Matthew kien żagħżugħ li jispikka f'kull ma jagħmel. Żagħżugħ li Alla ħadulna kmieni wis. Tlimnu wilku tajjer, il-President tal-Każin San Joseph f'Ħalkirkop. Każin li deskrivih bħala t-tieni dar ta' Matthew Bartolo. Iż-żagħżugħ li l-ħamis filgħodu ħareġ għax-xogħol u ma daħalx lura d-dar. Kien wieħed li jispikka wkollox. Matthew kien dak it-tip li mhux ħadd qabdu inti jiġi jgħidlek hux irid nagħmel jiena. Tifhem Matthew kien mutur tas-sezzjoni żgħażagħ. Is-sentiment huwa wieħed komuni, xokk qawwi fost sħabu, li kollha ddeskrivewh bħala żagħżugħ li dejjem lest biex iferraħ lil ta' madwaru. Matthew karattru ferrieħi, il-ħin kollu jiċċajta, il-ħin kollu jidħak. Matthew kien ħabib tal-ġen, m'hemmx kliem biex tiddeskrivih. Ndiskrivih bħala ħabib ta' vera. Ħabib tal-qalb, karattru għal-ġen ħafna, dejjem ferrieħi, jerkif ħajdaħkek. Jekk konna nkunu f'moment serju dejjem taraħ jiċċajta, kont teglu Matthew, forsi ħin ftit serju, imma hu kien ċajt irwies, anka jarak bidwejja, jara x'jagħmel biex iferħek. Ma jħallikx moment ta' jarak mdejqa, dejjem f'dejk hemm jissapportjak. Kunu naħdmu bis-serjetà lilu biznes ma ġiċċajta biex jiġi kulħadd jara ferħan u hekk. Anki minn forsi ma kienx jafu daqshekk mill-qrib ukoll huwa xhieda ta' kemm kulħadd kien iħobb lil dan iż-żagħżugħ li ħalla din id-dinja fl-età ta' 17-il sena. Matthew Bartolo kien tifel ferrieħi ħafna, tifel f'saħħtu, tifel dejjem għaddej, iħobb il-festa ta' vera, dejjem jar kif ħaj jiġbor u jorganizza, sad il-ġimgħa stess ġie darbtejnaw. Sem nafu l-Matthew, però naf li kien tifel tista' tgħid iħobbu kulħadd. Kulħadd. Il-funeral ta' Matthew Bartolo se jsir nhar it-tnejn fit-tlieta nofs ta' wara nofsinhar fil-Knisja ta' Ħalkirkop. Ir-raħal lil ġimgħa sebaħ bil-bnadar jitajru mid-dasta u ċfuf suwed. U issa li Matthew ħalla din id-dinja, sħabu kif se jibqgħu jiftakruh? Naħseb fin-nar tal-art tiftieħ niftakar fih hija. Naħseb kollox tibqa' tiftakar miegħu, għandna wisq memorji sbieħ flimkien. Iktar milli niftakar naħseb ħanimmissja. Ħanħoss. Il-vot jew.